Chris Scicluna xħajtu bħal melodija u dejjem eġbid bis-sima ma taqta' xejn, tant li baqa' jferraħ lil dawk ta' madwaru anke fl-iktar żmien diffiċli għalih. Hekk ġie diskret Chris Scicluna waqt il-funerali sar it-tlieta filgħodu fil-Knisja tal-Madonna tal-Karmnu fil-Balluta. Chris kien infisser bħala persuna li minkejja li ħajtu ntemmet kmieni wisq u xorta waħda għamel ċert li jagħmel il-ġid u wara l-imħabba tiegħu lejn kull individwu. Bil-legat tiegħu se jibqa' ħaj fost dawk eżies għalih. Chris Scicluna jibqa' magħruf b'mod speċjali għas-sem tiegħu fil-Eurovision Song Contest fl-1994 flimkien mal-mara tiegħu Moira Stafraċ. Moira u Chris kienu wkoll awturi tal-kanzunetta Believe in Peace li kienet kantata minn Times 3 u li wkoll irrappreżentat lil Malta fil-Eurovision Song Contest fl-1999 f'Ġerusalemm. Chris kien beda l-istudji mużikali tiegħu ta' età żgħira u fis-sosija tiegħu għamel snin twali kanta freelance fir-Renju Unit. Lura f'Malta kien attiv sew fix-xena mużikali kien propju waqt il-Malta Song Festival tal-1993 li ltaqa' ma' Moira biex sena wara kontestaw dan il-festival bħala duett u ma rebħu l-festival biex f'Mejju f'Dublin ikklassifikaw fil-5 post.